Irħal ta' siġibi sunonmu malene po' s-sena tal-asirtiju fil-produzzjoni tal l-imbit se' jkunet jerġa jorganizza il-festa eneb. Festival li biex jiċelebra dan il-proċess li pajizna u kol maru faliħ internazjonalment. Mażmin dan l-avveniment li din s-sena se' jisir bejn il-16 u 17 ta' dan il-xar ba' jikber u wissa għallu għal darba jessis fuq jumejn, Waqt konferenza tal-aħbarijiet is-sindku tas-Siġġiewi Domnik Grek ta', ta, ta dettalji tal-programm Mimli għal Festa għene, li inkludi minn esibizzjonijiet artistiċi u wirja tal-moda sal tan pirotekniku. Is-sibt 16 ta' Settembru il-pjazza prinċipali se maluqa u wieħed se jkun jista' arti u artiġjanat Malti flimkien Michael Divertiment minn benz lokali u wirja tal-moda marbuta ma' tema Maltija minnaħal l-ohra l-għada l-ħad fil-ħodu l-program jissokta fuq l-aspet agrikolu, għanki permezz ta' ta' makkinarju antik, kant, u sfin, mal malana malti. Fil-ħaxija il-program jilħa il-ħofol tiħu, battifita fejn jistajin kisepar fin dettaljat dwar il-proċess li l-ħene pjaddi minnu, għabel isir, imbit, min wara numru ta' snin, satiratorna u kol il-kompetizjoni tal-imbit din id-darba se id qed nagħmlu propri fuq jumejn għall-ewwel darba, għal ġovens x'raqna li nilħu spettru iktar wiesa nies u b'attrazzjoni differenti li jattraw diversi nies. Kien ukoll possibbli anke wkoll tajjeb ngħid grazzi anke wkoll għal font li ħareġ anke wkoll minn ħadd tad-Dipartiment tal-Gvern Lokali, kif ukoll il-Ministeru għall-Gvern Lokali li joffru dawn il-fondi li permiss tagħhom ikun possibbli li ntellgħu attivitajiet kulturali. Il-segretarju parlamentari Elisin Zerafa ċivelli espremiet il-sodisfazzjon taħħa li konsilli lokali fostom dak ta' siġiwi et jibbenifikaw minn fondi li jamluwa possibbli biex jitħejjew avvenimenti li jħadnu jitċelebraw il-kultura maltija b'mod li offri divertimentu tal-im għal-familja kolla. l qasam tal-gvern lokali huwa għakommess li jkompli u jidħal jinvolvi l-konsilli lokali għax minna ħjar mill-membri tal-konsilli lokali taħna jafu sew l-irkejjen fil-lokalitajiet taħna. Iva, permetz tal-fondi li joffri il gvern minn-zmin għal-zmin, inkomplu nalmu unuru dakollu li Malta ta'na għanda. Tkellimna u kol ma' Karmenu Xkembri, membru tal-grup Armar Seġiwi, li spiegħalna l-armar li mistenni nisir għall-okkazjoni. Feħan armaw il-pjazza bil-Blarbli u bil-Banda l-Uri għal-dawk il-jumajn biex għu atmosfera ta' festa kif ukoll un u fdaw il-jumajn ħaniprezentow kol li kħe malti u kol, inkomplu nejnu biex din ifta tkun kun suċċess kif kienet il-diversità snin.